Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, nġbarna hawnhekk f'din id-dar Tomna Marija tas-Santwarju Għażiż tagħna biex niċċelebraw l-Ewkaristija u llum l-erba' għalina dejjem jum ftit speċjali u xekk. Jum li jfakkarna li Omna Marija hija dejjem qrib tagħna, hija l-Om tagħna. U llum se nitolbuha b'mod speċjali għal paċi fid-dinja. F'dinja tant imqalba, b'tant gwerer, tant problemi, tant imwiet kuljum eżisħuti. Ejjew nitolbu għal paċi fid-dinja, imma l-paċi tibda mill-qalb tal-bniedem. Il-bniedem li ma jkollux paċi f'qalbu ma jistax iġib il-paċi fejn ikun. U l-paċi tal-qalb jagħtiha bis-salla, għax Alla biss jista' jeħles lill-bniedem minn dak li jisraqlu l-paċi li huwa dnub. Id-dnub jisirqilna l-paċi ta' qalbna eżisħuti. U jew għalhekk nieqfu ftit mumenti fi skiet, nilmulej nitolbuh jeħlisna mid-dnub, inaddaf minna dnub biex hekk nitħejjew kif jixraq ħan niltaqgħu miegħu f'din l-Ewkaristija mqazza. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal ħutna il-mejtin kollha tal-familji Grima u Portelli. Kif qedtilkom ser nagħmlu l-Qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi bħala talba għal paċi fid-dinja. Nitolbu. O Alla, permezz tal-Iben il-waħdini tiegħek rittati s-sliem u l-paċi lill-bnedmejn. Bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija, għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna biex inkunu familja waħda fis-sliem, dejjem maqudin flimkien b'imħabba ta' aħwa, b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Wara dan ħarist u wara rajt bib miftuħ fis-sema u l-leħen ta' qabel li kont ġa smajtu jkellimni qisu tromba għalli: itla' hawn, ħanurik x'għandu jiġri wara dan. Minnu fih ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u rajt tron imwaqqaf fis-sema u wieħed bil-qiegħda fuq it-tron. U d-dera ta' dak li kien bil-qiegħda kienet qisha dera ta' ħaġra tal-ġaspru u tal-kornalina u madwar it-tron awsalla donna żmerald. Madwar it-tron 24 siġġu u fuqhom bil-qiegħda 24 xieħ lebsin l-abjad b'kuruna tad-deb fuq rashom. Mit-tron rajt ħerġin bera u ħsejjes u rat u 7 torċi mixewla qudiemhom li huma 7 spirti ta' Alla. Quddiem it-tron rajt ukoll bħal baħar tal-ħġieġ qisu kristall u f'nofs it-tron u madwaru 4 ħlejjaq ħajjin kollhom għajnejn minn quddiem u minn wara. L-ewwel ħlieqa ħajja kienet donna Ljun. It-tieni ħlieqa ħrajja qisha ħoġol. It-tielet ħlieqa ħajja b'wiċċ ta' bniedem. U r-raba' ħlieqa donna għajkla t-tir.
U l-erba' ħlejjaq ħajjin, kull waħda minnhom b'sitt ġwienaħ. Rajthom kollhom għajnejn kemm madwarhom u kemm minn ġewwa. Lejl u nar ma jifru qatt itennu Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox, li kien u li hu u li ġej. U kull darba li l-ħlejjaq ħajjin jagħtu glorja u ġieħ u ratti l-ħajl lil dak li qiegħed fuq it-tron u li hu għal dejjem ta' dejjem, l-24 xieħ jinxteħtu quddiem dak li qiegħed fuq it-tron, jagħtu qima lilu li jgħix għal dejjem ta' dejjem, iqiegħdu il-kuruni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu: Jistħoqlok, mulej Alla tagħna, li tilqa l-glorja u l-ġieħu s-seta, għax int ħlaqt il-ħlejjaq kollha u huma kienu u nħolqu bir-rieda tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Rodda ħajl lil Alla. Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox. Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu. Faħruh fil-firxa ta' smewiet qawwija tiegħu. Faħruh għall-mejjel kbar tiegħu. Faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daqq ta' tromba, faħruh bl-arpa u ċ-ċetra, faħruh bit-tambur u bis-sfin, faħruh bid-daqq tal-kordi u tas-sfafar. Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daqqawi taċ-ċimbali, faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar il-mulej. Qaddis, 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 il-mulej Alla li jista' kollox. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiena żiltkom, jgħid il-mulej, biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġelju skont San Luqa. Ġesu qal parabola għax kien qrib Ġerusalem u n-nies kien min għalihom li s-saltna ta' Alla kienet se tidher minnu fih. Mela qal wieħed raġel nobbli sifer f'pajjiż il-bogħod biex jagħmluh sultan imbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu tom 10 miniet u qalilhom ħadmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu joboduh u bagħtu ambaxxata warajh biex jgħidu ma rriduhx lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħassaltna u reġa' lura bagħat isejjaħ il dawk il-qaddejja li kien tom il-flus biex ikun jaf kif ħadmuhom u x'qalgħu. Resa l-ewwel wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 miniet. Qallu: sewwa, għaddej tajjeb. La darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira, ħu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġiet tieni wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet. Lil dan ukoll qallu: u int ħu taħt idejk 5 tibliet. U ġie ieħor qallu: Sinjur, hawn ara il-mina tiegħek li jien żammejt merfuqa f'maktur, għax jiena bżajt minnek billi jint bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu:
fuq klimek stess nagħmel ħaq minnek, jaqaddej ħażin. Kont taf li jiena bniedem aħrax, infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Melax ma mortx tqiegħed flus il-bank biex meta niġi kont niġbidhom bl-imax. Imbagħad qal ta' madwaru ħudulu il-mina u għatu għal dak li għandu l-10 miniet. Għalulu imma sinjur għandu 10 miniet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk li dewwa tiegħi imbagħad illi ma rridunix insaltan fuqhom, morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan, Ġesu qabad it-triq u beda tila lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej tifti. L-esperti tal-imġiba umana, jiġifieri il-psikoloġi ħanajtek jgħidulna li fil-ħajja tagħna aħna nużaw biss persentaġġ żgħir mill-potenzjal tagħna u x'hekk eżisħuti xi 10-15% biss mit-talenti tagħna jew mill-kapaċitajiet tagħna eżisħuti niskopruhom u nużawhom. Din hija sfortuna kbira li ħafna mit-talenti tagħna mill-kapaċitajiet tagħna jibqgħu moħbija. Eżisħuti u naħseb il-mulej illum fl-Evanġelju qiegħed b'xi ftit jew wisq iċanfarna fuq din il-ħaġa u x'hekk eżisħuti li hekk kultant aħna il-bnedmejn forsi fejn jidħol il-qlieħ tal-ġejt materjali nagħmlu ħilitna, imma x'imma ma jibqannix għalfejn forsi wieħed irtira jew jien naf serraħ rasu minn dak li huwa qlieħ materjali malar jintelaq u dan la jagħmillu ġejt fir-ruħ waqas fil-ġisem, eżisħuti u x'hekk. Allura il-Vanġelu tal-lum qed jiftħilna għajnejna l-ewwel nett biex niskopru x'inhuma t-talenti tagħna. U dan ma jfissirx din mhix xi ħaġa biss li jagħmluha l-adolescenti jew iż-żgħażagħ, imma anke meta nikbru ġieli iltqajt ma' nies jien li fl-età matura tagħhom skoprew pereżempju l-kapaċità li jpittru jew skoprew xi kapaċità oħra u bdew jużawha u għamlu ħafna ġid permezz tagħha. U x'hekk eżisħuti allura illum naħseb l-ewwel mistoqsija li rridu nagħmlu lilna nfusna li min huma dawk it-talenti lil mulejtani u x'hekk dawk il-kapaċitajiet tal-moħħ u x'hekk jew fil-karattru tiegħi lil mulejtani u kemm qed nużhom għal ġid tiegħi u tal-oħrajn u x'hekk eżisħuti għax wara kollox il-mulej qed jitlobna kont. It-talenti il-mulej ma jagħtihomniex biss biex naqalgħu il-flus ukoll. Però u koll sejħilna biex il-ġejt li jipprovdilna nużaw ħalġit tagħna u tal-oħrajn. U l anke t-talenti tagħna eżisħuti rridu nużaw mal-ġid tagħna u tal-oħrajn. U minn hawnhekk appell lil kulħadd, anke l-anzjani, anke persuni irtirati, komplu staqsi lilek innifsek. Mulej xi trid minni x'nista' nagħmel, urini x'nista' nagħmel. Urini x'nista' nagħmel fil-Knisja u x'hekk, urini x'nista' nagħmel fis-soċjetà. Urini kif nista' nservi lill-oħrajn. Eżisħuti ħafna drabi forsi problema qawwija ta' żmienna, il-problema tal-loneliness li wieħed iħossu waħdu tista' tkun frott ta' dan ukoll u x'hekk. Tista' tkun frott tal-fatt li l-bniedem ma jibqax jaħdem pereżempju jew m'għandux għalfejn jaħdem u jispiċċa speċi jirtira ġod-dar kważi ma jagħmel xejn u li jħossu inutli u li tħossok inutli ma tgħinx lil ħadd u x'hekk eżisħuti. Allura aħna rridu nagħmlu lilna nfusna utli. Appell ieħor li inħeġġeġ lil kull min jista' jagħmel volontarjat. Sfortunatament in-nies li jagħmlu volontarjat anke fil-parroċċi tagħna qiegħed kull ma jmur jonqos. Mhux għax m'hemmx min, imma x'donnu l-mentalità tal-bniedem li fejn jaħdem rid jaħdem biss għall-flus, donna qiegħda tiddomina eżisħuti. U din il-mentalità għamlet inna ħsara kbira.
Għax allura x'im bniedem ma jkollux għalfejn jaħdem għal flus jitgħażżen. U x'inhu l-effett tal-għas fuq il-bniedem? L-effett tal-bniedem li jintela huwa li jħossu inutli, li jħossu kważi qed jgħix għal xejn. Allura jibda jewden ħafna tewdejn żejjed tal-moħħ li ma jagħmlilniex ġejt. U għalhekk eżis ħuti ejjew niftakru f'dan li qalilna l-Mulej illum li jew jagħni lil kull bniedem hu min hu b'ħafna talenti. Wieħed taħt 5 ieħor taħt 3 u ieħor taħt 1. Ma jfissirx li dak li kellu talent wieħed kien inqas importanti minn dak li għandu l-5. Forsi dak li għandu talent wieħed, it-talent tiegħu iktar rari u allura iktar importanti mill-5 u x'hekk. Inut li noqogħdu nagħmlu il-comparisons, dak għandu hekk u dak għandu hekk, dik hija tentazzjoni tax-xitan eżis ħuti ta'. Alla m'għandux photocopiers, ma jagħmlilna fotokopja ta' ħadd. Kull bniedem huwa persuna unika u jien għandi t-tajjeb li inti m'għandekx, u inti għandek it-tajjeb li jien m'għandekx, jien għandi d-difetti li forsi jien m'għandekx, u inti għandek id-difetti tiegħek. Mhux hekk magħmula l-ħajja, mhux hekk id-dinja. U allura tentazzjoni oħra jridu niġġildula eżis ħuti li nqabblu lilna nfusna ma' ħadd ieħor. Ġeneralment meta jiġri hekk imbagħad tiġi lejra. Għax ix-xitan jitfanna s-searchlight fuq it-tajjeb ta' ħadd ieħor u jaħbilna l-problemi tiegħu. U jitfa' s-searchlight ukoll fuq id-difetti tagħna u jaħbilna t-tajjeb tagħna meta jqabbel it-tajjeb ta' ħadd ieħor mad-difetti tiegħi. U jiena m'iniex difetti biss, għandi t-tajjeb ukoll. U dak il-bniedem laqas huwa tajjeb biss, għandu s-slalib tiegħu wkoll. U allura nirbħu t-tentazzjoni eżis ħuti li inqablu lilna nfusna għax din ma tagħmlilniex ġejt. Ejjew eżis ħuti għalhekk illum nagħmlu kuraġġ. Staqsih il-Mulej, Mulej kif nista' nservi jien, x'nista' nagħmel jien? Kif nista' nirrendi li nnifsi jotli? Nista' ngħin fil-parroċċa tiegħi, nista' ngħin f'dik l-għaqda jew fl-oħra. Hawn ħafna qdiet li jkollhom bżonn ta' għajnuna. Ejjew naċċettaw li l-Mulej qed isejħilna biex nagħmlu ħilitna, dment li għadna f'din il-ħajja sakemm inkunu nistgħu nifilħu dak il-ftit jew ħafna nistgħu nagħmluh. Għax dan jiswa l-ġid tagħna, nkunu qegħdin nagħmlu lilna nrendu lilna nfusna utli u nistgħu nkunu ta' servizz għal ħadd ieħor, xi ħaġa li l-Mulej jixtiequ jitloba ħafna minnha. Mu bil-wieqfak jogħġobkom? Il-Mulej jistedinna narfu d-doni li żejjinna bihom fil-ħolqien u fil-fidwa tad-dinja sabiex nagħmlu ħafna frott, nitolbu ngħidu isma'na Alla ħallieq u feddej tagħna. Isma'na Alla sabiex il-Knisja turi l-glorja tal-Missier bl-impenn fl-evanġelizzazzjoni, kuraġġ fil-prova u perseveranza fit-tajjeb nitolbu isma'na Alla ħallieq u feddej tagħna. Sabiex kull impjieg ma jkunx valorizzat biss għal qlieħ imma wkoll għal ġejt tal-umanità nitolbu isma'na Alla ħallieq u feddej tagħna. Sabiex dawk li jsofru minħabba l-limitazzjonijiet tagħhom jarfu jroddu ħar lil Alla għat-tajjeb li ma jonqosx fihom nitolbu isma'na Alla. Sabiex quddiem in-nuqqas ta' suċċess din il-komunità nisranija ma titlef qatt il-fiduċja fija nfisha imma tibqa' tittama fil-Mulej nitolbu isma'na Alla. Bħal dejjem eżis ħuti ma ninsewx il-ħutna l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli ħafna minnhom isegwu dil-quddiesa fuq it-televiżjoni jew mezzi oħra, nitolbu minn qalbna għalikom u jitolbu għalina. Hekk insellem ħafna lill-emigranti, ħafna minnhom ħafna emigranti jsegwu dil-quddiesa wkoll, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti jew il-koll flimkien ningħaqdu f'talba waħda għall paċi. In-nuqqas ta' paċi ma jinsabx biss fl-Ukrajina jew fl-Art Imqazza jew fis-Sudan, jinsab f'Malta. Li ħafna minna tlifna l-paċi ta' qalbna eżis ħuti għax tbedna mill-Mulej. Ejjew nitolbu bil-qalb. U t-tbatija tas-slalib tagħna kulħadd għandu xi salib. Ejjew eżis ħuti inħarsu lejn Ġesu msallab u noffru wielu biex irressaq lura lejh dawk li tbedu minnu, dawk li tbedu mill-quddiesa mod speċjali tal-ħadd. Eżis ħuti, hekk kull meta jkollok xi ħaġa ddejqek jew ittaqlek, ejjew nitfgħu ħarsitna fuq is-salib. Ġesu, naqqad di tbatija ma tiegħek biex tressaq lejk il dawk li tbedu minnek.
ejjew fiskiet mimlijin fiduċja f'Alla f'Omna Marija lill-Mulej nofrulu it-talba personali tagħna. U Alla, ħallieq tas-sema u tal-art li għamilt lill-bniedem fuq il-ġbija tiegħek u tajtu fidejh id-dinja biex jieħu ħsiebha, kattar nitolbuk il-frott ta' emejl idejna bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Il-misteru mill-Mambit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmejn. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li uniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejdin nofrulek. Naddafni Mulejn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqaddsa Marija Sultana tal-Paċi nofrulek Mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-ħniena tiegħek tagħti d-don tal-għaqda u s-sliem lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddejs tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqaddsa Marija, din il-qaddejja umli tiegħek li laqet it-tħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel u nislet fil-ġufsafi tagħha il-Prinċep tas-Sliem Ġesu Kristu ibnek Siedna. Dinej dik l-om li frabta sħiħa marrida ta' Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq u ibnek bid-dem tiegħu ġab is-sliem fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din id-dixxiblu ta' Kristu li talmet ħobb is-sliem u msieħba qalb waħda fit-talb mal-Apostli ħerqana talbet għall-miġja tal-Ispirtu tal-għaqda u s-sliem tal-imħabba u lena imwiet mill-Missier. U għalhekk flimkien mal-anġi u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla eda Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem muqaddas Ġesu Kristu. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm
li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-isfiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien u speċjali rwieħ tal-familji Grima u Portelli. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Mala Marija, Sultana tal-Paċi, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis l-Ewkaristija hija l-prova li Alla iħobbna bimħabba bla qies li bħala rigal ma jtenix xi ħaġa ma jtenix dak kollu li għandna u dak kollu li aħna biss, ma jagħtina lill-Ibnu Ġesu. Eżis ħaġa tal-għaġeb u xekk. U ma jitlob xejn minna lura ħaġa waħda biss li nħobbu lil xulxejn. U li tħobb ifisser li tkun lest li sservi il-bniedem li jaqdi li jservi lill-oħrajn, iħossu għut, iħossu kuntent. Il-bniedem li ma jservejx jispiċċa ma jafx għalfejn qed jgħix. Ħanejdu t-talba tal-missierna biex inkunu aħna li nibdew hekk noħolmu infittxu li nservu lil xulxejn, li nservu lil kulħadd. Għax hekk jixtieq minna l-mulej. Ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif li tminna il-ħajja id-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Ħanajdulu grazzi bil-qalb il-mulejjeż isħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna, nqumu bil-wieqfa, ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Atina mulej l-ispiritu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdieni f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi, infittxu li nġibu l-qudiem fostna dak is-sliem li ħallilna Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti ħanejdu flimkien tlet Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u noffruhom biex aħna l-Maltin u Rawċin inkunu dawk li ngħixu tansara veri u xekk. Li nixbħu lil Marija, nfittxu li nsiru nixbħu din l-om tagħna tas-sema, billi nservu lil xulxejn b'imħabba, b'rispett, billi nfittxu l-għaqda, l-imħabba u xekk bejnietna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallift id-dinja mingħajr teba', Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja,
ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U d-jum it-tajjeb lilkom il-koll.